Irrid insellem lill-imsieħba soċjali għaliex qegħdin jagħmlu biċċa xogħol tajba fuq numru ta' suġġetti. Pereżempju tkellimna wkoll fuq il-ħidma li qegħdin jagħmlu fuq il-kwistjoni tal-minimum wage. U jiena għattilhom li l-Partit Nazzjonalista lest illi jagħti l-appoġġ tiegħu għal kwalunkwe deċiżjoni li tintlaħaq biqbil bejn l-imsieħba soċjali. Spjegajtilhom ukoll jiena waqt il-laqgħa iva l-proposti tagħna li qegħdin nagħmlu għan negozji żgħar, mod partikolari l-proposta li naqsu l-income tax għal 10% biss fuq l-ewwel 50,000 profit ta' kull min huwa fin-negozju bħal self-employed, ħwienet jew negozji żgħar oħrajn. Tkellimna wkoll fuq il-kwistjoni tal-infrastruttura. Nafu li s-sena li għaddiet il-Gvern aċċatt il-budget għal proġetti f'pajjiżna bin-nofs. Il-konsegwenzi ta' dan qegħdin ibatuh in-nies bħalma huwa traffiku. Il-traffiku x'investiment sar biex jiġi kkontrollat. Assolutament xejn tant li l-pajjiż għadu qed igawdi mill-infrastruttura illi ħalla warajh il-Partit Nazzjonalista. Aħna l-impenn tagħna hu li nagħmlu l-akbar investiment fi proġetti illi qatt sar f'pajjiżna. U din hija proposta li ntlaqat tajjeb ħafna mill-MEA.